Aġenżija Żgħażagħ nediet il-programm Polifest ibbażat fuq it-tema tal-Jum Internazzjonali taż-żgħażagħ tan-Nazzjonijiet Magħquda għall-2018 Safe Spaces for Youth. Dan bil-għan li joħloq spazji fejn iż-żgħażagħ jistgħu jiddiskutu diversi suġġetti ma' dawk li jfasslu l-politika u l-politikanti, kif spjega Jason Zammit, il-koordinatur tal-istess programm. Huwa proġett li ħajjoħloq spazju fejn iż-żgħażagħ jitkellmu mal-politikant. Ħajkunu qed jitkellmu mal-politikant fuq diversi issue. Dan huwa proġett li ħajdu msejjer sena, fil-fatt hemm attività jisu kull xahar bejn wieħed u ieħor. F'dan l-isfond diversi organizzazzjonijiet taż-żgħażagħ kienu mistiedna fil-villaġġ taż-żgħażagħ tal-Aġenzija Żgħażagħ għal bidu ta' dawn id-diskussjonijiet bil-għan li ż-żgħażagħ ikunu iktar attivi fis-soċjetà. One News tkellem ma' żagħżugħa Melanie Apap li ppreżentat ix-xogħol u diskussjonijiet li saru fl-ewwel laqgħa nazzjonali ta' diskussjoni. Diskutejna l-affarijiet li jistgħu jsiru bħal pereżempju xi youth centers apposta pereżempju għall-obeżità. Avolija 12% minn Malta, però ovvjament tajjeb li nindirizzaw dan it-tip ta' problemi. Dawn il-laqgħat se jkunu magħmula minn seminars, workshops u diskussjonijiet maħsuba biex jifformulaw set ta' suġġerimenti għal dawk fil-politika relatati maż-żgħażagħ f'Malta. Intant Aġenzija Żgħażagħ għal darb'oħra nediet il-programm Music West bil-għan prinċipali li jagħti appoġġ liż-żgħażagħ li qed jaspiraw biex isiru artisti fix-xena tal-mużika f'Malta. Music West li jagħti opportunità lil dawk il-gruppi u mużiċisti emerġenti jagħtihom opportunità li jirrekordjaw b'mod iktar professjonali wara li jkollhom anke mentorship u għajnuna minn mużiċisti oħrajn. Din l-assistenza twassal l-artisti u l-bands l-għodda meħtieġa biex ikunu jistgħu jikkomponu u jirreġistraw demo oriġinali. Fil-fatt ir-rebbieħa tal-Music West tal-aħħar edizzjoni kien il-grupp Pyramid Sons bid-diska Dust u benefikaw minn diversi opportunitajiet li kienu jinkludu għotja ta' €1000 bl-opportunità li jirrekordjaw id-diska oriġinali tal-grupp. Preżenti kien hemm is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Krima li stqarr li l-Gvern huwa impenjat li joħloq spazji siguri biex bekk jiġu mħarsa id-drittijiet taż-żgħażagħ.